L-Unjoni Ewropea mhix perfetta, iżda l-ħidma se tkompli fix-xhur li ġejjin biex issir iktar perfetta. Dan qalu l-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker hekk kif wassal l-aħħar diskors tiegħu magħruf bħala State of the Union. Diskors li appella biex kulħadd jingħaqad. Ngħidu iva għal patriotizmu illi ma jaħdimx kontra l-oħrajn. Ejjew ngħidu le għan nazzjonaliżmu esaġerat illi ma jaċċettax u jobot lill-oħrajn illi jeqret u li jfittex il-minuħati minflok ma jfittex soluzzjonijiet li permettuna li ngħixu aħjar flimkien. Dwar l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, Juncker sostna li l-Ewropa hija wisq żgħira biex tkun maqsuma. Min issa sal-elezzjonijiet Ewropej, aħna rridu nuru illi l-Ewropa kapaċi teleb id-differenzi bejn it-tramuntana u nofsinhar, il-vant u l-punent. L-Unjoni Ewropea, l-Ewropa, hija żgħira wisq biex tinfiret. B'reazzjoni għad-diskors ta' Juncker, is-Segretarju Parlamentari Aron Farrugia sostna li huwa pożittiv li l-Unjoni Ewropea tindirizza kwistjonijiet fejn hemm tkaxkir tas-saqajn. Jiena rajt ukoll ċertu determinazzjoni u ambizzjoni fid-diskors tiegħu fis-sens li qiegħed jgħid li l-Unjoni Ewropea għandha tieħu leadership issa. Ma naqsitx ir-referenza għall-immigrazzjoni. Mhuwiex possibbli li kull darba li jasal bastiment ġdid irridu nsibu soluzzjonijiet ad hoc għal persuni abort wara problemi fostna. Għandna bżonn ta' iktar solidarjetà preżenti u anki fil-futur. Għandha tkun solidarjetà li ddum. Fost id-diversi temi oħra, semma żieda fl-impjiegi. Il-Ministru Helena Dalli innotat li hemm bżonn ta' aktar ħidma biex iż-żgħażagħ jibqgħu fl-Ewropa. Semma wkoll il-youth unemployment illi qed jonqos issa, però nafu li għandna kriżi serja mek mhux Malta għandna l-oppost, għandna full employment, però nafu illi hemm talent żagħżugħ fl-Unjoni Ewropea illi qed jitlaq qed imur fil-United States, qed imur fl-Asja biex isib ix-xogħol. Dwar Brexit sostna li r-Renju Unit ma jista' qatt ikun rikonoxxut bħala stranġier u se jibqa' msieħeb importanti.